Merħba mill-Lisba fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta hekk kif il-ħadd wara nofsinhar waslet lura f'pajjiżna ira l-Osko l-għada tal-finali tal-Eurovision. L-Osko Walk on Water ikklassifikat fi 12-il post. Ħafna kienu dawk li ħejjew xi poster għall-Osko biex ilqgħuha lura u talbu għal ritratt bħala tifkira tal-ewwel mumenti tagħha lura Malta wara din l-esperjenza unika. F'kummenti mal-medja l-Osko spjegat xi jfisser il-Eurovision għall-artist Malti. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, naħseb li kull artisti u artist Malti li kollu ċans li jitla l-Eurovision għandu jagħmilha għax qed isir show ikbar, isbaħ, u għall-ewwel show palissa fuq television, bil-iktar ratings. Dejjem qed jiżdiedu l-pajjiżi fejn qed jintwera, ġifieri jien min-naħa tiegħi il-parir li nagħti l-artisti l-oħra Maltin, go for it because it's a beautiful, wonderful experience. Ritratt li domina s-siti u l-medja soċjali f'pajjiżna kien dak ta' xinira spiċċat il-wirja tagħha meta tefat idejha fuq żaqqa u tbissmet. Mument li ma stajniex ma nsaqsuwix dwaru. Kelli xi ħadd li dejjem miegħi. Kull filgħodu jqajjimni tieni daqtej, bħalissa jtini wkoll daqtej ħammorrelhem. Le maħa kienet esperjenza ġdida għalija. Issa li din l-esperjenza ġiet fit-tmiema l-Osko hija ħerqana biex terġa' tibda l-ħidma tagħha fuq proġetti mużikali oħra. L-album il-ġdid li jrid ikun irrekordjat, ovvjament niffitjaw insomma bejn ħaġa oħra, naraw kif ħanamlu, imma dak li jmiss.